Kollu sewa bibtijaj. Jina George, l-għandej tal-mulej, dejjem inħuf, dejjem għaddej. Ġejt hawnhekk ħalli nikkalmakom għax irrabjati qed narakom. Ġlied, ħornijiet u kliem ħażin, ksirt xi erba' kmandamenti u hemmenni għadu l-ħin. Il-ġurnata għadha kemm bdiet u ġa qiegħda indannata. U mbagħad ovvja li għax-xogħol ħadd tkun imnelħa l-burdata. Tgħidli x'inhi s-soluzzjoni biex it-traffic ikun okej. Ngħidlek li biex issolviha trid miraklu mill-mulej. Imma biex innaqsu naqra il-karozzi nixxarjaw. Ħalli jkollkom kumpanija biex fit-traffic tisfugaw. Tal-linja il-ferri, rota jew mutur. Naħseb li fuqhom irridu nibnu ir-rotot tal-futur. Għax biex l-underground jagħmlu ħajgħaddu s-snin u sa dakinhar se nilħqu kważi noqtlu lil xulxin. Għalhekk inkunu paċenzjużi u fit-triq nuru rispett u dik id-daqsxejn ta' tbissejma. Emminni ħabib, tħalli ħafna effett. ċedi naqra ħajċedulek u emminni tħossok aħjar. U jekk, eżempju, sejjer il-knisja, m'għandekx għalfejn tidħol sal-kampnar. Waqt li s-suq ħallik mill-mobile għax tkun qed iżżid l-istress, għax tkun qed tgerger fuq it-traffic, imma żżidu inti stess. Issa jiena ħanħallikom. U ħbib tiegħi ħammur lem u ħammur jiena bil-mixi ħalli nċaqlaq naqra d-dem. Inwedkom ħbib ħanitlob għalejkom biex il-mulej paċenzja jagħtikom. Jiena George l-għannej tal-mulej dejjem inħuf dejjem għaddej. Ċaw għalejkom ħbib tiegħi. Per mod salvaġġ.